Emenda fundamentali li tagħmel ġustizzja. Kim dan il-mod li żewġ avukati fil-qasam kriminali deskrivew l-emenda li ressaq il-Gvern dwar ordnijiet mill-qorti fejn jitlu sekwestri, ifriżar u konfiski ta' assi personali fil-liġijiet ta' ħasil ta' flus, servizzi u swieq finanzjarji. L-avukat Ismael Bsajla spjega kif permezz ta' dan issa negozju jista' jibqa' jopera u persuna tkun tista' tibqa' tgħix bħajjitha. Dik l-emenda bniedem jista' jkompli l-perkors ta' ħajtu b'mod normali, ovvjament pendent il-proċeduri. Issa, jekk bniedem ikun akkużat li ħasel b'100,000, ħajkun hemm l-ordni tal-100,000 li tissalvagwardja dawk il-100,000, imbagħad fl-eventwalità taħtija l-qorti tordna l-konfiska li tkun bħala ekwiparazjoni, ġifri bħala bilanċ ma' dawk il-100,000, imma l-bqija mhux ħanwaqfu negozji, mhux ħanwaqfu familji li jkompli jgħixu ħajjithom. L-istess sentiment esprimitu l-avukat Veronique Dalli. Mela din hija emenda li hija fundamentali għall proċess ġudizzjarju. Meta inti għandek persuna li tiġi akkużata fuq ħasil ta' flus, frodi, eċetera, u l-ammont li qed jiġi indikat huwa ta' 30,000 pereżempju jew ta' 10,000 euro, m'għandekx għalfejn inti tikkonfiska il-proprjetà l-assi kollha l-flejjes kollha ta' dik il-persuna meta wkoll matul il-proċess ġudizzjarju jirriżulta manifestament ċar li flus oħra ma jkollhomx jaqsmu xejn ma' dan ir-reat. Dr. Bsajla saħansitra anke qal kif din l-emenda imresqa mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Azzarde qed tara li ma jkunx hemm inġustizzji ma' dawk li jkunu preżunti innoċenti. Primarjament naħseb li l-Gvern b'mod partikolari l-Ministru tal-Ġustizzja irregola diversi inġustizzji b'din l-emenda li ilhom għal diversi snin. Il-Gvern fl-opinjoni tiegħi jagħmel l-ikbar pass li seta' jagħmel f'dan l-istadju li huwa li primarjament joħloq qafas legali li bih tkun qed issir ġustizzja ma' kull parti interessata. Iżda fuq kollox ta' rimedju biex jirregolaw ruhom dawk in-nies li kienu ġa kolpiti b'dawk l-emendi. Dr. Dalli nnutat li dak imħabbar mistenni naqqas il-ħela ta' ħin li dan il-proċess seta' jġib miegħu. Din il-bidla hija fundamentali tirrifletti elementi ta' proporzjonalità fis-sens illi l-ordni ta' konfiska issir fuq l-ammont illi huwa ekwivalenti għal dak ir-reat. Ifisser ukoll prosekuzzjoni mhux tagħmel xi 10 snin biex naraw jekk il-persuna xħat jew le u tħalli l-ordni ta' friżar sal-aħħar bil-persuna jkollha l-assi tagħha kollha friżati. Fit-tnedija tal-emendi l-Kummissarju tal-Liġijiet l-imħallef Emeritu Antonio Mizzi kien spjega kif il-Gvern wasal għal din il-liġi wara li saret konsultazzjoni wiesa ma' esperti fil-qasam.